Matul din il-ġimgħa se jingħataw pagamenti b'rati mtejba tal-In-Work Benefit u tal-Carers Grant. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u Segretarju Permanenti tal-Ministeru Mark Musu li tefgħu aktar dawl fuq dan. Is-Segretarju Permanenti Mark Musu spjega li kif kien imwiegħed fil-manifest elettorali minn din is-sena dan il-pagament tal-Carers Grant se jogħla għal nofs il-paga minima nazzjonali netta, jiġifieri 4,510 euro. Hemm żieda qawwija fil-Carers Grant illi minn 500 euro fis-sena ħadd titlaq għal 4,500, ġifieri nofs il-paga minima nazzjonali netta. U dan il-pagament issa jibda jinqasam f'erba' pagamenti fis-sena kull 3 xhur bl-ewwel wieħed isir is-sibt li ġej. Dan il-benefiċċju ġie introdott tal-ewwel darba fl-2021 fejn l-lotja dakinhar kienet ta' 300 euro fis-sena fil-waqt li s-sena l-oħra telet għal 500 euro fis-sena. Is-Segretarju Permanenti Mark Musu spjega li l-persuni eliġibbli m'għandhomx għalfejn japplikaw u li l-proċess tal-pagamenti huwa kollu awtomatiku. L-ispiża totali fuq dan il-grant se titla' minn 230,000 għal 2 miljun euro fis-sena. Miżura oħra ġdida li se tkun qed tiġi implementata tikkonċerna persuni weħedhom li jkunu fuq l-assistenza soċjali u li jibdew jieħdu l-allowance għal carers. B'din il-miżura dawn il-persuni mhux se jibqa' jkollhom tnaqqis fid-dħul tagħhom minkejja li ma jkunux meqjusa bħala l-kap tal-familja. Daħal ukoll tibdil kif imħabbar fil-budget 2023 li bih dawn il-persuni xorta jibqgħu jirċievu l-istess ammont ta' benefiċċju li kienu jirċievu qabel bla tnaqqis. Din il-miżura tfisser li dawn il-persuni se jibqgħu bi 13.21 euro fil-ġimgħa aktar fi bwiethom li issa mhux se jibqgħu jitnaqsulhom. Intant, is-sibt li ġej se jsir ukoll pagament tal-In-Work Benefit li jkopri l-ewwel 3 xhur tas-sena. B'kollox hemm 22,500 familja li se jirċievu 3.2 miljun euro bejniethom. Il-proċess issa sar wieħed awtomatiku u m'għadx hemm bżonn li ssir applikazzjoni. L-In-Work Benefit jitħallas lil ġenituri ta' tfal dipendenti taħt 23 sena. Il-ġenituri jridu jkunu jaħdmu u d-dħul mill-impjeg tagħhom wara li titnaqqas il-bolla ma jkunx jaqbes il-50,000 euro fis-sena għal koppji li jaħdmu tnejn u 35,000 euro għal koppji li fihom wieħed mill-ġenitur jaħdem jew single parent li jaħdem. 22,500 familja nhar is-sibt ħajkunu qed jirċievu 3.2 miljun euro f'benefiċċji li allura mbagħad sal-aħħar tas-sena nistmaw li ħajkunu qed jintefqu madwar 13 miljun euro oħra hemmhekk fuq l-In-Work Benefit. Minnaħat jaw il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon spjega li permezz ta' dawn il-pagamenti il-Gvern se jkun qed jimplementa żewġ miżuri oħra tal-budget tal-2023 biex bekk ikunu twettqu 20 mit-22 miżura soċjali tiegħu li jfisser rata ta' twettiq ta' 91%.